Fil-bidu tas-Summit COP29 f'Baku, il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u r-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, Mirjam Dalli, attendit numru tal-laqgħat ta' livell għoli. Fl-Azerbajġan, il-delegazzjoni Maltija tinkludi wkoll l-Ambaxxatriċi Maltija għall-Klima, il-Professur Simon Borċ. Waqt dan is-summit Malta qed tittenni l-impenn tagħha għall-avvanz fl-azzjoni klimatika permezz tal-attiviżmu taż-żgħażagħ u l-kollaborazzjoni reġjonali. Sa dan it-tant fil-jum ta' tlieta id-delegazzjoni Maltija parteċipat ukoll f'sessjoni ta' żgħażagħ li matula dawn kellhom l-opportunità li juru soluzzjonijiet innovattivi qed iħarsu lejhom hekk kif it-teddida tal-għoli tal-livell tal-baħar qed ikollha impatt fuq il-pajjiżi tagħhom. Il-Ministru Dalli kienet mistiedna wkoll għal diskussjoni organizzata mill-Greċja ma' numru ta' ministri minn diversi pajjiżi. Matula tkellmet dwar kif Malta qed taħdem biex tavvanza l qudiem inizjattivi favur l-użu tal-enerġija rinnovabbli. Il-Ministru tennit ukoll l-impenn ta' pajjiżna li joffri appoġġ lil gżejjer żgħar li għadhom qed jiżviluppaw. Għalina din hija okkażjoni biex bħala pajjiż li huwa gżira stat f'nofs il-Mediterran inmexxu l qudiem dawk li huma l-prijoritajiet ewlenin tagħna fejn tidħol il-klima. Dawn il-prijoritajiet huma simili għal dak li għandhom gżejjer stati oħra. Jiġifieri il-fatt li inti għandek l-isfida ta' l-ilma tal-baħar li jista' jola jekk it-temperaturi jkomplu jiżdiedu. Waqt attività organizzata minn Malta ġew ippreżentati wkoll riżultati tal-indiċi tal-vulnerabilità u reżiljenza klimatika. Din hi inizjattiva mirata li tikkwantifika l-vulnerabilità bilan li tindirizza l-isfidi akuti kawżati mit-tibdil fil-klima b'mod speċjali għal gżejjer u stati żgħar. Dwar dan ikkummentat l-Ambaxxatriċi Maltija għall-Klima. Dan ilu jiġi żviluppat mhux ħażin, Malta qed tippromovi anki fl-attivitajiet kollha, f'konferenzi ġenerali, imma huwa aktar marbut ma' kif pajjiżi żgħar bħalna ħajjiġu impattati mill-bidla fil-klima. Minnu qegħdin nibbenefikaw anki aħna għaliex qegħdin nidentifikaw x'inhuma l-ikbar sfidi tagħna.